tajn, trabiet, ħofor, gandotti, intejjen u wara l-kbar fil-maltemp. Din hija tbatija kbira li ilhom għaddejjin minnha residenti Żwieten ta' Triq Xrobb l-Għaġin għal minn tal-anqas sentejn u nofs. Triq li tterraq mill-inħawi ta' San Grigor fiż-Żejtun sal-Knisja ta' Silx f'Marsa xlokk. Ix-xogħol ilu wieqaf ħessem għal diversi xhur. Bir-residenti li tkellmu magħna qalulna li saħansitra trab kbir li kkawża dan il-proġett li ilu wieqaf għal diversi xhur. Ksilhom djarhom minn ġewwa u anke kkawża problemi respiratorji għalihom. Dan fil-waqt li anke sofrew ħsarat fil-karozzi tagħhom wara li għaddew minn din it-triq. Kien fl-24 tal-April 2018 li x-xandi tal-Istat qal li l-Ministru tat-Trasport Ian Borġ kien ħabbar li d-Direttorat tat-Toroq kien se jinkludi din it-triq fix-xogħlijiet ta' toroq li jagħtu għal bajjiet. Fl-ewwel ta' Settembru 2018, l-Istazzjon Laburista semma li kien għaddej xogħol fuq il-post u kkonferma li dan il-proġett suppost lesta sa' Ġunju 2019. Intant bħalissa dej xogħol ukoll fuq 10 kilometri oħra ta' toroq rurali, fosthom fiż-Żurriq, f'Ħalsafi, f'Witilajn, fiż-Żejtun, fil-Qrendi, fl-Imtaħleb, fil-Milliħa u fl-Imġarr u f'Marsa xlokk biex dan il-proġett jitlesta sa nofs is-sena d-dieħla. Bosta esponenti laburisti pruvaw jikbu l-karru tal-weġġa ta' residenti ta' din it-triq sabiex juru li qed jitfgħu xi pressjoni fosthom id-deputat laburista Jean-Claude Mikallef li fl-Indipendenza oġbu jtella Filmat jilmenta li r-residenti hum msakkra fi djarhom bid-dewmien tax-xogħlijiet min-naħa ta' Ian Borġ u Michael Farrugia bħala l-Ministri responsabbli mit-toroq u s-servizzi tal-ilma rispettivament. Kelli letteralment nixxabbat mal-ħajt tas-sejjeħ biex ngħaddi għaliex minn xi ħaġa bħal din illi ħanurikom hawnhekk huwa kważi impossibbli illi tgħaddi. L-appell tiegħi huwa ċar lil sħabi anke l-Ministri sabiex jaġixxu minnu fih. Iżda xahar wara l-ebda azzjoni min-naħa tal-Ministri Ian Borġ u Michael Farrugia hekk kif ma nbidel xejn. Intant il-Korporazzjoni għas-Servizz tal-Ilma xi jimilu bagħtet ittra mimlija ġustifikazzjonijiet lir residenti li ftit offritilhom soljef.